Il-Partit Nazzjonalista qal li bil-5 bozzozz li kien taf fi żmien ir-reċessjoni li kien għaddej minnha pajjiżna taħt Gvern Nazzjonalista ġew salvati l-industriji. Waqt programm fuq in-nett il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana aċċenna għal kritika negattiva tal-Partit Nazzjonalista għal dan il-budget soċjali u ambjentali li jikkuntrasta bil-kbir ma' dak ta' żmien nazzjonalista. Mela dak iż-żmien, ola il-prezz taż-żejt biex isoddu ħalqu l-poplu taw 5 bozzos iktar. Il-gvern ma intervena. Xej minn da. M'għandux jaqsam xejn. Affaċċjat din il-kritika, De Marco mhux tal-li nnega dan tal-li qal il-bozzozz salvaw l-industriji. Biex isoddu ħalq in-nies tawhom 5 bozzozz. Xejn minn da. Mbagħad Mario tkellem inti. Imbagħad se ngħidlek x'għamilna. Salvajna konna salvajna l-industriji. Ejja, kull waħda. Fil-programm issemma trasport pubbliku, il-Ministru Caruana fakkar fid-diżastru tal-Arriva iżda dan ma daqxa widnejn Mario De Marco u l-preżentatur. Meta l-kollega tiegħu qal li żmien il-Bużullotti spiċċa, tant kemm kien spiċċa. Ejwa l-Fejdel. Il-Partit Nazzjonalista jekk tagħmel żball jħallas għalihom. Ejja nħarsu l-qudiem. U dak li qed nagħmlu. Ma jafux iħarsu l-qudiem. Il-Ministru Clyde Caruana temm jispjega l-miżura ta' trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd u raġuni għaliex din se tkun implementata fi żmien sena. Dakinhar kontu għedtu illi ħadd irriformaw sistema ta' trasport pubbliku. Żmien il-Bużullotti spiċċaw kontu għamiltu tant pompa meta ġi biex jibda tal-linja ma kienx tiġi. Kenna nkunu aħna nirranġaw is-sistema għalfejn iwa l-ewwel ta' Ottubru għaliex propju titsir diskussjoni sħiħa ma' min jimmaneġġja trasport sabiex l-iżbalji illi b'tant pompożità kien qal ħadd ieħor li ma jagħmilhomx ma nagħmluhomx aħna.